Qed isiru xogħlijiet biex ġnien Spencer fil-Marsa li fih 11 tomna u li huwa meqjus bħala pulmun għall-lokalità se jkun magħmar b'mod aktar sostenibbli filwaqt li se jkollu sistemi aħjar ta' sigurezza. Ma li jinfetaħ mill-ġdid dan il-post se jservi ta' eżempju għal ġonn oħra madwar pajjiżna. F'termini ta' ilma u dawl il-ġnien se jirrispetta aktar l-ambjent b'sistema li tbaxxi d-dawl meta ma jkunx hemm bżonnu. Tlesta wkoll ġibjun filwaqt li ieħor qed jitħaffer. Dawn bejniethom se jifilħu madwar 900,000 litru ilma. Barra minn hekk se tiġi installata sistema ta' irrigazzjoni bit-taqti li se tinkludi bir li l-ilma ta' ġofieħ se jkun ilma li jissaffa minn ġo vaska li se tkun fl-istess ġnien. Barra minn hekk se jkun hemm ukoll pannelli solari biex ikopru d-domanda ta' dawl li l-ġnien jeħtieġ dan flimkien ma' pannelli li jilqgħu għall-istorbju li jiġi mit-triq sabiex l-atmosfera fil-ġnien tkun waħda kalma u kwieta li sservi ta' mistrieħ. Il-proġett qed isir mill-Kunsill Lokali tal-Marsa flimkien mal-Awtorità Riżorsi u l-Ippjanar l-Era. Id-Direttur tal-Corporate Services tal-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi Daniel Ċirja tkellem ma' One News aktar fid-dettall dwar il-pjan għal dan il-ġnien u dwar l-isfidi li ltaqgħu magħhom. Ma' triq tul il-ġnien kollu se ninstallaw noise barriers biex kemm jista' jkun hawn iżjed kwiet ġewwa ġnien anke min jiġi hawnhekk l-iskop tagħna huwa kemm nies ta' uffiċini, kemm tfal tal-iskejjel u wkoll se jkollna solar panels biex innaqsu għad-domanda tad-dawl li jkun hemm bżonn għal bżonn il-ġnien stess. U spjegaw wkoll il-knata li nqalgħu se jintużaw biex jinbnew il-kmamar. Spazji differenti issa se jesepixxu wkoll speċijiet ta' flora u fawna differenti, inklużi wħud li kienu spiċċaw mill-Marsa. Is-Sindku tal-Marsa Josef Azzoppardi spjega aħjar is-sistemi tas-sigurtà li se jħarsu lil dan il-ġnien u lil dawk li se jżuruh. Ħdimna ħafna blaqal fejn dan il-ġnien issa se jibda jingħalaq u jinfetaħ bil-ħin. U allura ħajkollok iktar sigurta, se jkun hawn il-kameras il-ħin kollu u se jkun hawn watchman min-naħa tal-era li jkun anke 24/7 jiġifieri fuq il-post. Dan il-proġett kien wegħda tal-Kunsill Lokali flimkien ma' ġnien Belvedere fil-Marsa stess u mistenni jitlesta s-sena d-dieħla. Ix-xogħol qed isir taħt is-sorveljanza tas-Sofridendenza tal-Wirt Kulturali minħabba li kienu nstabu f'dalijiet storiċi.